Palissa Eda ġewwa ħalfar fi plan tal-kostruzzjoni dejjan Dilil Josef li huwa project director. Josef, jina li hija l-ewwel darba fi plan tal-kostruzzjoni. Tista' tispjegali ftit x'isira hawnhekk? Tajjeb, fl-operat ta' dan l-impjant primarjament hawn tliet operati li aħna noperaw f'dal-post. Primarjament għandek il-precast concrete fejn hawnhekk nipproduċu affarijiet relatati purament mal-kostruzzjoni fejn jirrigwardja konkos li jkun lest u jittieħed bil-lest minn hawn għal fuq il-landijiet tal-kostruzzjoni. L-istess mod isir il-bricks ukoll hawnhekk li huwa proċess simili ħafna fejn jiġu formati l-blokok tal-bricks u mbagħad l-istess jiġu trasportati għal fuq is-sajz tal-kostruzzjoni. L-istess fejn isir it-tawwiċ u l-tuħ tal-ħadid biex jintuża wkoll fil-konkos li jkun qed jintuża fuq is-sajt tal-kostruzzjoni. Jo, jkollna nammetu li l-industrija tal-kostruzzjoni hija industrija tniġġes. Però iktar ma jgħaddi żmien ma naħsibx li ħajkun qed jieqa' fil-bini għaliex biex nibdu infrastruttura li tiflaħ għan-nies li tikkompli żiet il-bini. Tagħmlu xi affarijiet u konxiet din il-biċċa tax-xogħol bħala industrija biex tnaqsu l-impatt tagħkom? Tajjeb, l-ewwel importanza huwa li tkun konxju tal-problema. Nemmnu li meta inti tkun konxju ta' dawn l-affarijiet imbagħad tkun qed tieħu l-miżuri biex tnaqqas għax forsi li telimina tkun naqra iktar diffiċli. Hemm ħafna metodi kif wieħed jista' inaqqas it-tniġġis. Pereżempju jekk inħarsu hawnhekk warajna daw huma soqfa prefabrikati lesti biex jitpoġġew fil-binjiet li nkunu qegħdin nibnu u meta wieħed iħares lej sistema tal-precast tal-konkos proċessat barra mill-lok ikun qed inaqqas it-tniġġis waqt l-operat li inti tkun qiegħed tagħmel fuq is-sajt. Tal mod li inti mhux qed tieħu trakkijiet tal-konkos hemmhekk, il-konkos idhom idur, jista' jwaqqgħu jħammeċ allura dak il-proċess isir hawn. U dak l-ammont ta' konkos kun franka jtu li ħattu. U naħseb ukoll anke ħafna shutters u njam u affarijiet. Eżatt, eżatt, jiġifieri meta wieħed min jgħid fil-linja tagħna jaf li l-injam li tixtri mal-ħin taqbad qatta u jista' ma jibqax jintuża dak tifranka ukoll mir-rimi għax tajjeb ngħidu dak tip ta' xogħol ikun qed isir fuq forhom li huma tal-ħadid u dawk jibqgħu jintużaw għal dejjem. Allura ma tifranka wkoll minn dak it-tip ta' waste. Anki inti tista' tikkontrolla fl-ammont ta' konkos li tkun qed tħallat u naqra żejjed ifdal lek il-proċess aħum bad forhom oħra bħalma ngħidu għana ikollok blajjet lesti biex timlihom jew kurduni jinżgħu fil-bankini. Ma jinħela xejn. Anki l-istess wire li jintuża ġo fih. Fil-proċess inti tista' tippjana biex iż-żejjed li jifdal lek imbagħad tgħawġu biex tużaw f'affarijiet oħra iżgħar. Allura dejjem wieħed jista' jqgħod attent biex l-ammont ta' tniġġis jiġi ridott kemm jista' jkun. Għandek iktar affarijiet? Nistgħu naraw anki l-proċess tal-bricks. Tajjeb, proċess ieħor f'dawn it-tip ta' impjanti huwa li jkun hemm qed jiġi produċut il-bricks ta' qisin differenti li jintuża mill-bennejja Maltin fuħud mill-binjiet li nkunu qed nibnu. Naturalment, l-istess mod li inti tkun qed tuża dak tip ta' materjali fil-proċess wieħed jista' jqgħod attent ukoll biex fejn ikollok bricks li tkissir lek u materjal li ma ntużax ma narmuhx. Dak il-mod inti. Biex isir minnu dak? Terġa' tkissru. Ma tmurx tal-meħġolent, fil-eżatt, inti terġa' tkissru għax dak l-istess materjal tista' terġa' tużah f'konkos li huwa ta' użu iktar inferjuri. Tajjeb ikollok bżonn tordom x'imkien, pereżempju ġej jkun hemm każ fejn tordom bej blat u l-bini. Allura terġa' tipproċessa dak l-istess ammont ta' konkos li inti kissirt biex imbagħad tużah materjali. Huwa proċess li again qed innaqsu il-problema tar-rimi. Tajjeb, biex ngħidu wkoll fis-sitwazzjoni nkunu iktar eko tnaqqas it-tniġġis u daw l-affarijiet. Wieħed ukoll kif sar f'dan lok jista' jiġu installati pannelli f'dal post hawnhekk saqaf bħal da installajna l-pannelli fotovoltaiċi fejn ukoll qed ngħinu fil-grid biex tiġġenera l-enerġi. U barra minn hekk ukoll qed li ġu dal-post bħalissa mhux qed tidher għax qed jaħdmu kollhom kien. Meta ma jkun hemm ħadd u x'hekk jintfew it-tubi. Ġew installati set ta' dwal ġodda
fejn jiddetektjaw in-nies fejn fl-areas li jkunu qed jaħdmu biex awtomatikament fejn fl-areas ma jkunux qed jaħdmu in-nies jintefa' d-dawl. Hekk wieħed ikun qed jgħin ukoll biex naqqas kemm il-konsum u kemm it-tniġġis li jikkrea l-elettriku. Grazzi ħafna tal-ispjega interessanti ħafna ta' kif l-industrija tal-kostruzzjoni bi ftit affarijiet żgħar tista' tnaqqas l-impatt tagħha.